Uffiċjali tal-Pulizija mis-Sezzjoni tal-ALE arrestaw missier u iben wara li nstabu li kienu qed imexxu l-attività illegali tal-ibbalzmar tal-għasafar. Is-sejba seħħet kif l-uffiċjali kienu qed jinvestigaw numru ta' rapporti ta' kaċċa illegali fl-inħawi ta' Safi u kien hawnhekk li sabu li suspettati jaħdmu fuq diversi karkassi friski tal-għasafar. Fil-waqt li fuq il-post instabu 12 lasfur mejjed fosthom kuċċard protett, l-indikazzjonijiet kollha juru li l-kol kemm huma inqatlu waqt dan l-istaġun tal-kaċċa. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li ż-żewġ tirġiel li huma magħrufa li tellaw in-nies l-Afrika fuq ġid tal-kaċċa mhux l-ewwel darba li xelfu difrihom mal-awtoritajiet. Fost oħrajn madwar 4 snin ilu meta l-istess żewġ persuni kienu tressqu il-qorti wara li nstabu fil-pussess ta' diversi ajkli mejta lesti biex jiġu ibbalzmati. Il-każ preċedenti tagħhom kien dwar l-istaġun tal-ħarifa tal-2013 li ma staġun kien dominat minn qtil ta' diversi ajkli rari u li jgawdu minn livell għoli ta' protezzjoni. F'dak iż-żmien fost l-oħrajn kien hemm rapport dwar kaċċa legali f'siti protetti bħal Buskett imma wkoll minn Ħaddingli, Irgirgenti, is-Siġġiewi u kif ukoll Ħażebbuġ.